Il-logħli tal-ħajja u l-iżvilupp pesseġerat qed ikun tankwit kbira s-settur turistiku f'Għawdex. Dan ikkonfermah is-CEO tal-Assoċjazzjoni Għawdxija tat-Turiżmu Joe Muscat f'kummenti lil Net News dwar ir-reazzjoni tan-negozji Għawdxin. Reazzjoni iebsa ferm kif qed jaraw li fil-futur se jkunu qed jitilfu n-numru ta' turisti. Dan fid-dawl tas-sħarriġ li sar mill-assoċjazzjoni nnifisha u li wera li 91% jemmnu li l-iżvilupp eċċessiv qed iżomm il-bogħod it-turisti milli jżuru l-gżira ta' Għawdex u dan barra numru kbir ta' proġetti li bdew fl-aħħar xhur u snin iżda li tħallew nofs leħja, riżultat li qed ikerħu lill-gżira Għawdxija. Joe Muscat qalilna kif huma mhumiex kontra l-iżvilupp iżda hemm bżonn żvilupp li jirrispetta l-karattru tal-irħula. Huwa żvilupp li ma mhuwiex sostenibbli, huwa żvilupp li wieħed hemm bżonn li jara eżattament li din il-gżira ma titlifx il-karattru illi għalih tiġi reklamata sabiex nilqgħu it-turisti fostna. Jista' jkun li dan l-iżvilupp igerrex ukoll it-turist barrani kif ukoll lill-lokal milli iżur il-gżira Għawdxija. Apparti l-iżvilupp esseġerat, il-pis tal-għoli tal-ħajja qed ikun ta' sfida kbira. Joe Muscat qalilna l-inflazzjoni realtà li ħadd ma jista' jaħrab minnha, iżda li hemm bżonn soluzzjoni immedjata għal dan. Aħna nemmnu li dawn l-sfidi li għandna kemm ta' prezzijiet kif ukoll anke pereżempju nuqqas ta' ħaddiema f'dan is-settur, l-istabbilimenti Għawdxin, l-operaturi turistiċi Għawdxin nemmen li kapaċi jelbuhom u anke nkunu kapaċi wkoll nbidluhom f'opportunitajiet. 64% tal-operaturi turistiċi li ħadu sehem fl-istħarriġ tal-assoċjazzjoni qalu li kellhom iżidu l-prezzijiet tal-istabbilimenti tagħhom biex jilqgħu għal dawn l-ispejjeż kif ħafna notaw meta żawru r-ristoranti u lukandi.